Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti nediet il-viżjoni ġdida tagħha għall-futur, dan fl-istess waqt li din l-akbar għaqda mhux governattiva fil-Gżejjer Maltin nediet ukoll emblema ġdida. F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġiet imħabbra l-viżjoni tal-għaqda għażmien li ġej, il-President tal-FKNK Lukas Mikallef spjega kif l-għaqda għandha 10,000 membru adult li jħaddu l-istess namra, filwaqt li hemm ukoll bosta qdiet differenti affiljati mal-Federazzjoni. Huwa spjega kif il-viżjoni għall-futur ser tkun imsejsa fuq 3 prinċipji fundamentali: is-sostenibilità, il-konservazzjoni u l-komunikazzjoni. Mikallef spjega kif it-3 pilastri ser jaraw il-protezzjoni mhux biss tal-prattika tradizzjonali tal-kaċċa u l-insib, iżda wkoll il-konservazzjoni naturali tal-ispeċi li jżuru lil pajjiżna. Aħna nibqgħu naħdmu priorità biex nisalvagwardjaw u nippromovu il-prattiċi soċjokulturali ta' kaċċa u l-insib fil-Gżejjer tagħna, mhux biss imma wkoll nkunu salvagwardja tal-ambjent naturali ta' madwarna. Irdu nħadnu biodiversità għax nemmnu li bekk biss nistgħu nħallu futur xieraq għall-ġenerazzjoni ġejjena. Il-President tal-FKNK spjega kif fil-waqt li b'komunikazzjoni iżjed effettiva, il-Federazzjoni mhux biss tersa iżjed qrib tal-membri tagħha, iżda wkoll twassal ix-xogħol li tkun qed tagħmel lis-soċjetà. Dan fost l-oħrajn permezz tal-pubblikazzjoni ta' iżjed materjal edukattiv u iżjed żjarat fl-iskejjel sabiex il-verità dwar il-prattiċi tal-kaċċatur u n-nassab Malti jitwasslu lil ġenerazzjonijiet futuri.